Qed ngħixu fi żmien eċitanti fejn għandna ċans biex verament inbidlu l-affarijiet. Dan kien kliem il-Prim Ministru Joseph Muscat meta bid-diskors tiegħu fetaħ il-forum The EU Neighbourhood How to Stabilize the Ring of Fire. Il-forum mifrux fuq jumejn jilqa' diversi rappreżentanti Ewropej flimkien biex tkun indirizzata politika mediterranja għall-immigrazzjoni. Il-Prim Ministru qal li fi żmien tant kruċjali rridu niżguraw li dak deċiż bejn il-mexxejja Ewropej fuq suġġett fil-quċċata tal-aġenda tal-Presidenza Maltija ikun implementat biex nipprevenu iktar dbatija fl-Ewropa. Fakkar li Malta batiet minħabba l-influss ta' immigranti iżda xorta ma lqitx il-bib meta kien hemm bżonn li tilqa' immigranti mill-Italja u mill-Greċja. Fid-dawl ta' deċiżjonijiet tajbin li għandhom bżonn ikunu indirizzati mill-iktar fis, il-Prim Ministru propona l-possibilità ta' kummissarju apposta. Enrico Letta, President tal-Istitut Jacques Delors li organizza l-forum, qal li suġġetti bħal kontroll tal-fruntieri, is-sovranità u ċ-ċaqliq tal-immigranti fil-Mediterran qed isiru iktar kruċjali fl-Ewropa. Il-kontinent jinsab fi żmien fejn l-integrazzjoni Ewropea qed tkun medda. Stqar li l-mexxejja għandhom ifakru l-użu korrett tal-Unjoni u li din mhix maqtuha minn ħajja iċ-ċittadini. Għalli din is-sena se tkun mimli opportunitajiet biex naġixxu dwar dak kollu li qed jiġri madwarna, fosthom l-elezzjonijiet fi Franza u l-Ġermanja li se jimmarkaw kapitlu Ewropew importanti. Intant Letta stqar li issa l-mexxejja Ewropej għandhom ċans ma jirrepetux żbalji li jagħmlu fi żmien il-kriżi finanzjarja fl-Ewropa għaliex is-sitwazzjoni preżenti ma tippermettix li wieħed jindirizza l-fenomenu bħala business as usual.